Fil-Breakfast News ta' One, il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat qal li s-sostenibilità tal-industrija turistika ma titkejjilx biss bit-turisti. Hemm spejjeż kbar li t-turiżmu f'pajjiżna qed iġorr. L-MHRA tqis il-kontijiet tad-dawl u l-ilma bħala fattura ewlieni għaż-żieda fl-ispejjeż tal-industrija turistika u l-Ena Malta għandha tagħti spjegazzjoni. Agius Muscat qal li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma waħedhom isarfu f'telf kbir għall-industrija turistika. Dal-aħħar biss ngħid dal-aħħar 5 snin l-industrija tagħna mod kumulattiv tilfet madwar 10 miljun euro. Issa ovvjament jekk dal-affarijiet ħejqu ħelġin out of hand, l-industrija ħatkun mhux sostenibbli, ħaġa li mhux sostenibbli ovvjament se jkollha ħajwaslu għal problemi. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li fid-dawl ta' sitwazzjoni finanzjarja li tinsab fiha l-Ena Malta quddiem l-MCSD tresqet proposta biex jonqsu b'mod qawwi il-ħaddiema ta' din il-korporazzjoni. Ma stajniex naċċettaw sitwazzjoni fejn waħda mill-proposti li kien hemm pereżempju mill-Ena Malta għandna naqsu bej 25% u 50% tal-ħaddiema. Dik kienet proposta. Waħda mill-proposti kienet. Tony Zarb irrimarka li l-Prim Ministru baqa' ma qalx jekk il-kontijiet humiex se jorħsu bil-Power Station ta' Dellimara.